F'konferenza tal-aħbarijiet, il-President tal-MUMM Paul Paċ akkuża lill-Gvern li baqa' maħax responsabilità politika tan-nuqqas ta' pjanar li qed iwassal għal problema ta' fullar ikkawżata minn nuqqas ta' sodod fl-Isptar Mater Dei. Il-Gvern lanqas biss ammetta li hemm problema ta' nuqqas ta' sodod u dejjem waħħal f'affarijiet oħra fosthom l-influenza u l-kesħa. Dawn l-affarijiet li qegħdin hawnhekk aħna inna ngħidhomlu 5 snin qabel ma fetaħ Mater Dei. U dan l-affarijiet mhux talli ma sarux, talli meta għadnihom qed niġu attakkati. Paul Paċ qal li t-task force imwaqfa mill-Gvern li fiha l-MUMN mhux tipparteċipa turi li l-Ministru qed jabdika mir-responsabbiltajiet tiegħu u jitratta l-pazjenti qishom xkejjer tal-patata b'miżuri ta' management by crisis. Mhux se nittoġo task force fejn minkejja snin sħaħ ġejna injorati u tajna dokumenti fejn nistgħu ntejbu l-affarijiet. Dawn id-dokumenti baqgħu jitrabbaw jitrabb, issa ħammorru fuq short-term measures għax dak id-dokumenti li tajna l-Ministru qatt ma rikordna u qatt ma kellna waħda meeting fuqhom. Qal li l-MUMN kienet tipparteċipa f'din it-task force li kieku kienet se tiddiskuti soluzzjonijiet fit-tul fosthom aktar sodod fiswali b'dinjità jew li kieku din kienet se tiddiskuti riforma vera tal-qasam tal-kura primarja. Saħaq li sodda ma tfisser sempliċement sodda, iżda tfisser ukoll id-dinjità, il-privatezza u l-faċilitajiet bażiċi mediċi biex il-pazjent jingħata l-kura li jkun jeħtieġ. Paul Paċ akkuża lill-Ministru tas-Saħħa li ma jafx x'inhi kura primarja u li mhux veru li din ir-riforma bdiet. Laqqas idea x'inhi kura primarja. Bdiet ma' min bdejta. Bħala Union qas kellna laqgħa waħda fuq il-famuża riforma tal-kura primarja. Qal li l-problema ta' nuqqas ta' sodod ġiet trasferita mill-Isptar San Luqa bid-differenza li f'dan l-isptar il-problema feġġet wara 60 sena u mhux wara l-ewwel ġimgħa bħal f'Mater Dei. U hemmhekk tinkwetani li l-problema qed nippruvaw nattuha, inċekknuha milli nippruvaw nindirizzawha kif suppost. U qal li 7,000 pazjent li spiċċaw fil-kurituri tal-Isptar Mater Dei s-sena li għaddiet ma damux jistennew biss ftit minuti kif qal il-Ministru tas-Saħħa, iżda wħud minnhom damu ġranet sħaħ. Kellna 10 xhur f'sena pazjenti fil-kurituri. Il-preżenza tal-avukat tiegħu Chris Cilja, Paul Paċ sfida lill-Ministru tas-Saħħa biex fi żmien 48 siegħa joħroġ il-provi li juru li huwa waqqaf lill-infermiera li ntalbu jaħdmu fi sptarijiet oħra billi qalilhom li se jkun hemm xi direttivi inkella billi jirtira pubblikament dak li qal.